Għal-festa ta' Santa Marija li ġejja ġewwa Ħalaxa se jkunu qed jiżżanznu bankun u bradella ġdida maħduma mill-iskultur Renzo Gauci. Fi kliem il-benefattur Raymond Grima kienet ilha tinħass il-ħtieġa li ssir bradella u bankun ġdid. L-iskultur Gauci spjega kif din l-opra inħadmet kompletament f'Malta u d-diżin tagħha huwa wieħed eklektiku b'doża neoklassika. Gauci spjegalna t-teknika u x-xogħol li sar fuq din l-opra matul dawn l-aħħar 3 snin. L-opera involvit ġifieri diversi artiġani u artisti biex seta' tissir, il-karpinterija, il-funderija, l-ostru, anki l-inġinerija tal-hydraulic biex tinfetaħ għall-asti, eċetera. Għal-bradella u l-bankun intużaw 3 tipi ta' njam, il-ġewż Afrikan, dak Amerikan u anke satinat. Dan sar biex l-opra artistika tippreżenta stil oriġinali. F'dal każ kien hemm sens ta' inventiva fija fej ħdemt pjuttost oriġinali, x-xogħol tal-bankun fejn is-soltu il-bankun jiqbal l-istess wisa tal-bradella, f'dal każ ikkavajtu l-ġewwa biex ħloqt aspett żnell u li jaqbel mal-varet. Hekk kif il-festa ta' Santa Marija tinsab magħna, għall-poplu għaxqi u għall-istess kultur tiqpa l-istennija biex jaraw kif l-opra tal-bradella u l-bankun se jikkumplementaw mal-istatwa artistika ta' Marija mtella s-sema. Is-sodisfazzjoni kun kbir, raġuni li din opra li tikkumplementa opra ikbar minna li hija l-vara, tifhem. Is-suċċess tagħha din tkun issa kemm tidher tajba l-vara fuqha.